bed, okay? Twas ġabdilek ta' all right, ciao. Kif mort? Xogħol dwejja. Ment? Mhux ħażin. U kif sejjer? Kważi l-estate ta' ħajt sħiħ. Xiex? Proset. Madonna ħaddum titnejk bija. Biex ġejjerika, għajt biex. Int għajt li għax ma trix. Għax m'għandix moħħ. Għalija m'għandekx moħħ. Kif innessi nerġgħu nitkellmu, all right? Mhux li nitkellmu rejxa għalek. Bħalissa ma nistax. Jien mhux issa biss ma nistax xar. Ġesu Erika taf xi tnajt? Le, ma nafx xar, tafx naf? Li tanti lek tħawat li issa xbajt. Se nerġgħu? Se nerġgħu?
Meta? Għajt! X'qed tipprova tagħmel għajt? Mux nieħu dak li wetni. Għax ma mmorrux fi sptar. Din mhix marda. Ma taħsibx li tkun stramba li se jkun hemm mint ukoll? Mux ta' ġewwa sar dan issa. Jew tisti. Darba bissu daqsek. Jiġri xiġri. Jarux. Int m'intix postok, għallina sissa joħroġ xi ħaġa. Hekk trid biss joħroġ xi ħaġa? Grazzi, John. Prosit għandkom posta via. Xogħol Erika, jħadet ħsieb. Memx għalfejn. Morru, son komplijin.
من أكل في الفرن. شهر ايه مي؟ جنبل الجون. جنبله. جنبله. جنبله.